Fi sforz id-disprat tal-kap nazzjonalista Adrian Delija biex jagħti l-qasma li fnit lill-Partit Nazzjonalista, it-tnejn wara nofsinhar student 2 mis-17 Blue Heroes ta' Jason Azzopardi għal konferenza stampa li laqqa fl-istamperija tal-Pjetà. Madankollu, fil-waqt li poġġa lil dawn iż-żewġ deputati bil-qiegħda fuq siġġu warajh ma' tnejn mill-ftit alleati tiegħu, Delija waqqaf lill-ġurnalista One News milli jistaqsi mistoqsija lid-deputat Karl Guder dwar it-taqbida għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsija l-Karl Guder li bil-qeda warajk. Jiena tiwieġeb il-mistoqsija u saqsi lilek. L-Onorevoli Guder, forsi ftit-tal-ġimgħat ilu huwa kien saqsi kollilek m'għandu mistoqsija lih ukoll. Ħu naqra paċenzja, jien qed nagħmel press conference u jekk tista' saqsi l-mistoqsijiet inwieġbek. Wara tista' saqsi l-midrid. Biex jipprova joħroġ mill-isqaq li daħluh fih 17 mid-deputati tiegħu, Delija qal li kull min hemm warajh qiegħed miegħu. Madankollu, l-istess żewġ deputati huma fuq il-lista ta' 17 Blue Heroes ta' Jason Azzopardi li talbuh biex iwarrab minn kap tal-partit. Id-deputati kollha li qegħdu warajja qegħdin miegħi. Meta mistoqsi jekk Karl Guder u Stephen Spiteri għandhomx fiduċja fih, Delija ma kienx jaf iwieġeb u ħarab mill-mistoqsija. U d-deputati warajk għandhom fiduċja fik bħala kap tal-partit. Id-diskritti bħal 17 parti minn 17 Blue Heroes għandek l-Onorevoli Spiteri u l-Onorevoli Guder. Meta reġa' kien mistoqsi għalfejn ħa 4 persuni miegħu biex joqogħdu bil-qiegħda warajh u ma jħallihomx jitkellmu, Delija telaq minn fuq il-podium u prova jintimida lill-ġurnalist. Dr. Delija, għalfejn ġibt 4 minn bil-qiegħda warajk u ma ħallithomx jitkellmu? Ma nafx forsi ġieli mort press conferences jew hekk. Normalment, pereżempju Joe Muscat kien kun wieħed, kien ikollu xi 50 ruħ warajh. Kienu jitkellmu kollha. Staqsi meta staqsihom jitkellmu. Staqsejtkom ma ħedux jitkellem. Fl-istess waqt li l-eks-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici instemmet titħaq, Guder, Spiteri u Marija De Guara ħarġu malajr mill-Kamra biex jevitaw il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.